nilqawkom eżis aħwa Maltin u għawċin għal-messaġġ ieħor illum l-ewwel service ta' din ix-xahar ta' Diċembru fl-2025. L-2025. Iftħu l-kelma talla, iftaħ il-Bibja, jekk għandek il-Bibja qudiemek u iftaħ qalbek u widnejk ħad isma' l-kelma ta' inkoraġġiment għalik il-lejla. Kulħadd jitlob miegħi. Missi Qadis, nirringrazzjak tal-kelma qaddisa tiegħek il-lejla. Kellimni mulej u għatini revelazzjoni ta' din il-kelma qaddisa u ħajja tiegħek mulej. Għamel lil-ħajja tiegħek, il-kelma tiegħek bil-ħajja tiegħek tidħol f'qalbi mulej. Irċivi glorja u tifħir. U grazzi li tagħtini revelazzjoni għat-trasformazzjoni ta' ħajti f'isem Ġesu Kristu. Amen. Morru fi-ktieb tas-Salmi 91, Salm li please inħeġġiġkom minn qalbi iktar minn qatt qabel tikklejmjawh, tistqarruh, tiddikjarawh u timmeditawh kuljum fuq ħajtkom. Illum xtaqt nitkellem magħkom fuq il-protezzjoni tal-mulej għall-poplu tiegħu. Il-protezzjoni tal-Alla. Nista' ngħidu minn Ġenesi sal-Apokalissi, waħda mill-temi li tispikka fil-Bibja hija il-protezzjoni. Il-protezzjoni tal-Alla fuq il-poplu tiegħu. Il-protezzjoni. Infatti, sakemm Adam u Eva kienu għadhom ma dembux, waqt li s-serb kien preżenti, l-għadu kien diġà preżenti, l-għadu ma seta' jagħmilhom xejn sakemm kienu fil-preżenza ta' Alla. Fil-preżenza ta' Alla. Once li dinbu u daħħal id-dnub, il-preżenza ta' Alla telqet minn fuqhom u se ġew issa sudditi għall-għadu. Illum il-ġurnata anka meta inti taqra fit-Testament tal-Qadim bosta postijiet, inkluż meta l-mulej għajjem il-poplu tiegħu minn Abraham, Iżak u Ġakob u għajjem il-poplu Iżraelit, Iżrael, il-prinċep tal-Alla. Waħda mill-affarijiet li kontinwament naraw li meta l-poplu tal-Alla jimxi mal-mulej huwa protett mill-ħażen, mill-tiġrib, mill-mart, mis-saħħtiet, mix-xitan. Il-protezzjoni tal-Alla hija reali aħwa. Infatti, l-ikbar protezzjoni li inti msejjaħ għalija once li tagħti ħajtek ġenwinament fil-Kristu huwa li ma tiġix tibilek l-infern. Dik tfisser salvat. Il-kelma salvat. Jiġifieri inti ġejt protett mill-abbissi tal-infern. Fil-ktieb ta' Eżajija, jekk min ser żbal anke l-aħħar kapitlu, immemmu fejn tgħidlek dawk li jmutu mingħajr Alla, letteralment l-infern jiġi u jibloħħhom, joħodhom. Imma dawk li jmutu fi Kristu, Filippin 1 u bosta passaġġi oħra fil-Iskrittura, il-Bibja tgħidlek l-anġi tal-mulej, il-mulej innifsu, il-ġenna tiġi tikklejmjak u tieħdok il-ġenna. Amen? Halleluja. Dik hija l-ikbar protezzjoni. Meta bniedem jagħti ħajtu l-ġesum, mhux biss għandu dnubietu maħfura, mhux għandu biss il-fejqan, mhux għandu biss il-barkiet ukoll li hawn f'din id-dinja li Alla jtik, imma l-ikbar protezzjoni hija li inti tkun taf u rasek mistrieħa li inti protett minn destin id-destinat fl-abbissi tal-infern. U jekk inti għadek ma mill-ġen l-għażla, sew jekk inti għaw preżenti u qed tara dan il-messaġġ, please, idħol taħt il-protezzjoni tal-mulej. Alla jrid jipproteġik. Kull min huwa fil-mulej, inkluż kull min huwa fil-ġenna, huwa protett b'mod assolut. Però llum ukoll fil-mulej, jekk inti fi Kristu, għandek protezzjoni ħafna ikbar milli qatt kellhom in-nies tat-Testament tal-Qadim għaliex jiena u inti ninsabu fi Kristu. Il-ktieb ta' Efesin, Kolossin, Filippin, l-ewwel Korintin u bosta skritturi oħra, bosta passaġġi oħra jitkellmu kif kontinwament min inti fi Kristu, x'għandek fi Kristu u
x'benefiċċji u barkit għandek fi Kristu. Waħda mill-affarijiet li tispikka fil-wedit ta' Alla lejn il-poplu tiegħu fit-Testament il-ġdid hija l-protezzjoni. Il-protezzjoni. Meta inti tkun taf li inti protett, ma tgħix fil-biża'. Meta inti taf ta' min inti, il-kelma xi kultant ġieli kelli opportunità fejn ngħidha, fejn ġieli xi ħadd jgħidlek int min taħseb li inti. Inti m'għandek għalfejn taħseb xejn tista' tkun ċert li inti proprjetà ta' Alla. Alla lilek jikklejmjak. Inti kklejmjat u s-siġillat minn Alla li jista' kollox u l-għadu ma jistax imissek jekk inti ta' Kristu. Issa, l-għadu ma jistax imissek. Ħammorru fi ktib ta' Salmi 91. Issa, wieħed mill-prinċipji li jiena u inti irridu nitalmu nimxu b'revelazzjoni fiha hija li inti ma tistax timxi bil-fidi biss li ma titkellimx. Trid timxi bil-fidi li titkellem. Tħalli qatt li l-għadu ikollu l-aħħar kelma kontra tiegħek. X'jiġifieri? Jekk inti tmur għand tabib u jgħidlek isma' inti ħatmut b'dan il-virus, inti taqafx hemm toqgħod tewden fuq il-kelma qaltlek it-tabib u tkun l-aħħar kelma li qiegħda fl-ispirtu tiegħek. Jekk inti tisma' xi ħadd jew l-għadu jgħidlek jien ħanoqtlok, taqafx hemm u tħalli li l-aħħar kelma tkun tal-għadu fuq ħajtek. Meta il-mulej jgħidlek jekk intom tmorru l-ewwel taqraw Samuel, l-ewwel Samuel, l-istorja ta' Elija. Fil-ktib ta' jekk ma nsejżbal kapitlu 18 tgħidlek il-mulej il-Elija kien jammar fil-preżenza tal-Alla. Elija kien wieħed mill-ikbar profeti kbir fis-sens għaliex wieħed mill-iktar profeti li rajna il-qawwa tal-Alla topra fih. Ħanilek biex tkun bniedem kapaċi sejjaħ in-nar jinżel mill-ġossema u jixwi 850 profeta fals quddiem għajnejk. That's called power. That's not a joke. Però sfortunatament isma'wa, Elija wara li spiċċa jixwi dawk il-profeti kollha folots, u mbagħad għaliex kien hemm il-poplu tal-Alla beda jitbiet minn Alla u beda jisegwu lil Baal u Alla bat il-Elija fuq il-Monte Karmeli, mhux hawnhekk ħattart dak. Biex jiċċallenġja il-qawwiet tal-għadu, sfortunatament Elija nesa li wara li kellu rebħa bħal dik u Elija kien ukoll dak mhux l-unika sinjali Elija għamel ta' Elija kien għamel ħafna sinjali. Fatti wieħed mill-sinjali jagħmel Elija u anke Eliġew huwa nferaq il-baħar tafu bħal Mosè. Aħna dejjem niftakru f'Mosè li feraq il-baħar, imma kien hemm oħrajn li ferqu il-baħar anke Eliġew. Ġifieri, dawn huma sinjali, dawn mhumiex just a healing, okay? This is big signs and huge wonders, okay? Ġifieri, għalhekk l-iskrittura tgħidlek kull min jemmen isegwuh mhux biss fejqan, jgħidlek min jemmen isegwuh mirakli, sinjali u ġubijiet. U llum fi Kristu daw lilek qed iwedhom il-mulej, mhux lili u lili, ġifieri lil xi ħadd speċjali, jekk int fi Kristu, jekk inti ta' Kristu, mhux reliġjuż ta' Kristu. Il-ġara mbagħad, u di verament kienet rivelazzjoni llum għalija u vera xtaqt naqsam magħkom b'konnessjoni mal-protezzjoni tal-Alla. Għaliex mhux l-ewwel darba inti jew tiftaħ l-news, jew nkella taqra xi ħaġa fuq social media, Facebook, Twitter, jew Instagram u jew TikTok u tisma' xi ruxma ta' bad news. U timla rasek b'dik il-kelma, jew xi ħadd qallek xi ħaġa u inti toqgħod tewden u mbagħad tiġi għandi jew tmuranġati war pastor għax qaluli hekk. U inti x'għedtilhom? X'e? Dik il-problema. Meta David, meta Izrael għamel 40 jum jisma' lil Golija, it-teddid ta' Golija, ma kien hemm ħadd
Avolja kienu knisja kbira ta' Kristjani. Kienu Lut, ovvjament, mhux Kristjani. Imma ġifieri poplu ta' Patt, ħadd ma minnhom qam u qal xi ħaġa, kollha baqgħu sikta. Anzi, bdew jirrepetu x'qal għadu. Bdew jirrepetu x'qal Golija. Meta Elija għamel dik il-ħerba mill-għadu bil-qawwa tal-Alla, x'Alla dejjem għandu bżonn il-bniedem biex jaqbel miegħu fuq l-art. Kif sema lil Jezebel tgħidlu ħanoqtlok, beża, daħal f'qoxortu u ħarab. U qatalha pill-Alla biex jieħdu. Kif jista' jkun inti tilt għamil dawk l-ġibiet kollha bil-permess tiegħek Alla sema t-talb tiegħek ċaqlaqt is-sema, eżist is-sema bit-talb tiegħek u issa tibża minn mara. Minn saħħara mxajtna. U għax qartlek ħadoqtlok għallu għabdaqsek ħassieħ. X'qartlek hi? Mela inti nsejt x'hemm fik, mela nsejt x'qawwan bħala profeta għandek f'ommok għaliex ma tkellimx bħalma inti msejjaħ suppost tagħmel. U beża. Però meta naraw il-Ġesu f'Luqa kapitlu 4, naraw li Ġesu wkoll ġie meddet minn Satana, imma Ġesu x'għamel? Ma ħallix li l-kelma ta' Satana tkun l-aħħar waħda. U qal, hemm miktub. U għamilu 3 wedid. Għamilu l-ewwel 3 teddidiet u Kristu kissirhom bi3 wedid. Tinsuħ il-prinċipju. Many Christians lose their battle because they keep their mouth shut. Chew on that. Pastor, itlob għalija għax ix-xitan kissiru li moħħi. Jiġifieri x-xitan poġġilek ħsibijiet f'moħħok. U inti x'qed tagħmel? Qed tewden fuq dak li qallek ix-xitan, no? M'intix tinduna li inti tħalli l-aħħar kelma tad-demonju tewden fik minflok tkissira bil-kelma tal-Alla. Ftakar, prinċipju, li ħafna jħossuhom nervużi meta nfakkarhom fuqha. Ġesu ma qalx kull ma tgħid pożittiv iseħħlek. Kull ma tgħid iseħħlek. Whatsoever you say will come to pass. Not whatsoever you say positive comes to pass. You could be saying the wrong thing and it will come to pass. The thing is this is not magic tongue. This is a spiritual principle. Dan huwa prinċipju spirituali. Klemi u klemek mhumiex just claim jew sound. Huma vesseli spiritwali li l-mument li toħroġ minn hemm għandhom destin. Issa llum qed nitkellmu fuq il-protezzjoni tal-Alla. Fuq il-protezzjoni tal-Alla. Kemm minnkom intom ġieli kalkom kontu f'xi periklu u rajtu il-fedeltà tal-Alla u proteġġik walidej. Qabel illum inti laqqas inti suppost qiegħed tagħwa x'Alla ħellisilek kif jgħidu bil-Malti. Grazzi Ġesu. Alla huwa ħanin. Sewwa Alla huwa ħanin u jiltaqa' miegħek sa fejn taf int. Illum jiena u inti jekk inti tinnota għalkemm ma tantx nħobb nammettija di, però ħajkolli nammettija għaliex meta sirt Kristjan it-taqbida ħraxet. Għaw minn indunajtu li t-taqbida taħraxet. Imma s-senna ftit. Number 1 għax inti sir teddida tal-għadu. Ma jistax jattakka l-Alla, allura jattakka dak li Alla jħobb. U inti qed ħossa xejja bl-iktar dik it-teddida tidilek għaliex. Mhux probabbli minflok fuq tiegħek. Batt il-kelma x-xabla tal-Alla u poġġejta fuq ħalqek u bdejt tirrilisja, għad toqgħod taħseb, titħassa lilek innifsek, toqgħod tirreħħel xja f'moħħok dak li qallek l-għadu u b'dak li qallek l-għadu kissirlek innifsek. Dberren. Fil-ktib ta' Rumani kapitlu 10, versi 10, il-Bibja tgħidlek li l-fidi tinsab żewġ postijiet u aħna nelbu d-dinja bil-fidi. F'qalbek u f'fammok. Taf li inti daqqas issa salva jekk ma temminx b'qalbek u tistqar b'fammu.
Taf li l-Kristjaneżmu jissejjaħ l-istqarrija tal-fidi tagħna? Issa, Alla huwa grazzjuż u mimli ħnina. Però intom smajtu l-istorja tal-bikki u tal-ħasra u tal-biża u li hemm affarijiet li mhux kulħadd qed jisma' bihom li ġewwa skola ġewwa Malta, sekondarja, ġewwa Pembroke, ta' waħda mill-qaddisin, Santa Clara, kien hemm ġuvni ta' 14 sena barrani li kellu ġlieda u attakka ġuvni ieħor ġewwa l-iskola fil-betħa tal-iskola b'mus kbir b'sikkina u taħ 6 daqqiet ta' sikkina fil-pulmun. U li ma kienx l-intervjena persuna oħra li kien preżenti kieku llum Malta qiegħda tagħmel funeral ta' dan il-ġuvni ta' 14 sena maqtul fi skola sekondarja tal-gvern. Għaliex waqt li kienet jagħtih bil-mus, l-ieħor ġie mbuttaħ u waqaf. Għalkemm imbagħad beda jeddet anka teachers u sabulu anka il-bombi fil-basket. No, I'm not talking about Africa or North Korea. I'm talking about Malta. Fejolitkom imorru skola kull jum. Ħanidilkom kemm kbir il-mulej. Kull jum jiena, kull jum, l-ewwel ħaġa li nagħmel qabel ma nmiss saqajja mal-art nibda nirringrazzja lill-mulej. Kull jum nibda waqt li naħsel wiċċi u jew nixxejvja whatever jew għax leħ jew qed inbiddel. Nisma' talb biex nitlob miegħu fuq l-internet jew mużika biex nadura l-Alla nfaħħar Alla kull jum. Apparti minn hekk, kull jum ukoll hemm skritturi u għediet li jiena niddikjarahom u nenforzjahom fuq ħajti, fuq marti, fuq uliedi, fuq familti u fuqkom River of Love kollha kemm inkom. Kull jum jiena nitlob għalikom. U nikkaverjakom bil-wedit tal-Alla, anke kif titlob għalik innifsek, il-pastor tiegħek titlob għalik. U dal-għodu, u l-bieraħ, dal-għodu, n-għużet, dejnejt, dawk li m'għandhomx knisja u m'għandhomx pastor, min jitlob għalihom? Et din hija waħda mill-benefiċċji ħafna mill-Kristjani jinsew li meta inti qiegħed parti minn familja u qiegħed taħt covering spiritwali, meta il-pastor tiegħek qed jitlob għalik jew l-apostlu jitlob għalik, inti ikkaverjat bit-talb tal-protezzjoni tal-Alla. Għax għandek il-xaħħat fuqek spiritwali qed jitlob għalik u qed jagħtik ukoll fit-talb tiegħu. U dan jien nagħmlu kull jum lilkom Malta u Għawdex nikkaverjakom fid-talb tiegħi jekk inti parti mir-River of Love int protett. Halleluja. Ovvjament inti wkoll trid tikkoopera mal-pjan tal-Alla sewwa, imma il-fatt li jiena naf pereżempju minu fuq jitlob għalija. Sewwa, orrajt illum il-ġurnata nitlob għalija kull jum jien. Imma meta inti tkun taf li inti taħt covering spiritwali, hemm kopertura spiritwali apostolika, għandek protezzjoni oħra mal-kumplament li diġà għandek imujat minn Alla. Amen? Halleluja. Meta inti jkollok id-dubju u tibda tibża, waħda mill-affarijiet li inti tista' tgħid, mulej grazzi li jiena qiegħed taħt covering spirituali apostoliku u hemm il-protezzjoni għal dawk li qegħdin taħt sottomissjoni bħalma tgħid il-kelma tal-Alla. Kelma tal-Alla tgħidlek li inti protett. Jekk inti taqbad Efesin kapitlu 6, apparti Alla wedek b'mod individwali jipproteġik jekk inti tiegħu, imma wkoll għandek bark oħra spiritwali ta' protezzjoni meta inti qed topera f'ordni. Alleluja. Thank you Jesus. Issa, mela, kull jum jiena nwassal it-tfal tiegħi l-iskola,
dik kunet għażla tiegħi minn mindu twildu ma jiddispeċini assolutament xejn. Ħalleluja nwassalhom kuljum, l-iskola mmur għalihom kuljum. U nitolbu kuljum. Mela il-ġurnata li ġrat din l-oxxenità u l-affarijiet tal-terrur, dakinhar stess ma' tfal fil-karozza konna nitkellmu fuq il-protezzjoni tal-Alla. Alla kbir. Alla kbir. U morru fil-ktib tas-Salmi 91. Ismaw vers wieħed. Inti li tgħix għal-ken tal-għoli li tammar għaddel ta' dak li jista' kollox. Inti tgħid. Kulħadd jgħid. Jien ngħid. Għamela tittgħid xi ħaġa. Jiena bl-Ingliż niddikjaraħ dan. I dwell in the secret place of the Most High God. I abide in the shadow of the Almighty. And I say of you, O Lord, you are my refuge and my fortress. You are my God in whom I trust. Dan jien niddikjaraħ kuljum. I say it, I speak it, and I declare it. Sewwa? Mela dan is-salm mhuwiex għal kulħadd. Dan huwa għal min huwa Alla. Għax dan huwa nies li jagħmru fil-ken tal-għoli u li jgħixu fil-ken tal-għoli u għaddel ta' dak li miegħu m'hemm xejn possibbli għax dan jista' kollox. Halleluja. Għad jien ngħid lill-mulej, inti l-ken tiegħi u l-qawwa tiegħi int. Alla tiegħi jien fik nittama. Jien qed ngħid l-Alla li jista' kollox dak klim ta'. Għaxu jaħlisni mix-xibka tan-nassab u mill-mard tal-mewt. Jiena bl-Ingliż ngħid, no evil shall befall me, nor will any plague, sickness, disease or disaster will come near my dwelling. Fi żmien issa tgħidli qed tiblaffja. Tgħidli wejja fi żmien tal-COVID nirringrazzja lil Sidna Ġesu Kristu li fih għand il-konfidenza u l-awtorità assoluta. Il-COVID ma rsaġ darna. U ma ħadna l-ebda vaċċin u qatt ma ħanoħodha. U dak li wissejthom li ħaduha biex ma jaħduwix. Għalkemm jiena ma sforzajt il-ħadd u għad ma nisforza il-ħadd bħal Malla ma jisforza il-ħadd. Xi wħud minnhom illum m'għandhomx ċans jiddispjaċihom għax qegħdin il-ġenna diġà. U hemm xi wħud oħrajn ilhom ikkampaw bil-mart u bid-disgrazzju u bis-sakin bl-affetti li daħal magħhom. Jekk inti vera taqbdu das-Salm 91, ara ma tmux iddaħħal affarijiet barranin ġo ġismek li laqqas huwa tiegħek. Speċjalment affarijiet li laqqas jafu jaħdmux jew le, tkun inti l-guinea pig qed jesperimentaw fuqek. U meta kont ngħid il xi kun aħwa, number one, xi wħud kienu boloħ biżżejjed u b'ċwieċ li jagħmluha xi ħaġa politika. U xi wħud għax hekk qallhom it-tabib. U sewma u t-tabib li qallhom m'għadhomx magħna. Mħabba l-faċċin. Dil-kelma Alla taħdem? Meta taħdem? Ftakruha di? Xi ġifieri ftakruha pażi? Għax għad jiġi żmien f'din id-dinja. Fejn jaqbillek timxi bir-revelazzjoni da? Għax l-affarijiet madwar id-dinja mhux qed iżiru aħjar, qed iżiru ħafna ħar. Jaqbillek tibda tapplikah b'revelazzjoni dan is-santa. Bir-rix tiegħu jagħtik u taħt ġwen ħajħ tistkenn. Għax tarka l-kurrazza l-fedeltà tiegħu ma nibżax mill-biża tal-lejl. Jekk inti tħoss xi ħaġa matul il-lejl, jekk inti xi darba tkun id-dar u tħoss xi ħaġa matul il-lejl, qom, exel.
U hu awtorità bil-qawwa ta' Ġesu Kristu u bla biża jekk tħoss xi preżenza diabolika keċċi għal barra. Bla biża. Anqas il-vleġġa li tittajjar binar minn pesta li tinxteret fid-dlam. Jew minn marda li tġib ħerba f'nofsinhar. Dan kollu ma jersaqx lejja. Fissem Ġesu Kristu. Għax biex imislili, irrid imislilu. Biex imissil l-Gordon, irrid imissil Kristu l-Alla tal-eżerċiti li jista' kollox. Jekk jiena fih ma jistax imissni. Halleluja! Pastor, ma jena naf xuħut li missom, minn marat, minn number one, li inti mux li tmut, important li tmut fi zminek, mux qabel zminek. Sewa, u t-tieni li jekk inti, jekk aħna nemnu li inti għaw xaħat jaħseb minnkom li għandu li għaw xaħallil f'Malta għandu d-dritt jidħol ġedare. Għaw xaħat temmen dan. Allura jekk tidħol ġedare, jekk tajt issa daħal. Għax ċertu kristjani jekk jamlu, imma hi, istamrat, pastor, mux għal xej, għadna d-klejmja, istamrat. Teta fxie dejd li il-ħallil daħal, missa ħallajtu, għax la daħal baħalli jien. Kemm għaw minn huwa ċebittik, għajbjene. Sewa. But jina, but we believe the Bible. No, you believe fairy tales. Għana jgħidlek, is-salt natalla mux għannis li għandhom informazzjoni, is-salt natalla jgħannis li jgħixu b'revelazzjoni. Amen. Ma jina mrat. Iġġielet! Hu drittijiet tijak li għandek fi Kristu, u kaċċi dik il-marda l-barra, dak il-virus il-barra, dak li ġivu kaċċi il-barra xtaf li huwa illegali. It's trespassing. Mela nakkomodaħ issa la Gigi. Amen. Bħal ma jgħidu xuħut Maltin, issa la ġi issa ftaħlu, niftaħlu, għalaqlu l-bib malajr, ma naftaħlu. Xiftaħlu. Jesus, Lord have mercy. El-fruħ jaqaw ma ġembi, ħanajlek, immaġina, għaxġi miex ħagġa, aħsibha di, immaġina inti jinnaf, knaw marda, virus, xi pesta. U inti tara letteralment el-fruħ jaqaw ma ġembek. Ġesu ħanin kifet jaqaw daw jisom dubbi. U li l-ek ma tmissekx. Issa jew Alla tal-eżerċiti giddib. Jew din il-kelma hija dak li Alla wijat li. Malejk id-deni ma jersax. Lejja id-deni ma jersax. Ma jfissirx li l-għadu ma jipprovax ma jersax. Għax tarka u kurrazza hija l-fedeltà tal-mulej lejja. Jien dan biex naraħ bajnejja u nara l-ħlas li jieħdu l-ħżina. Għax jien għandi l-mulej il-ken tiegħi. Fil-ktib tas-Salmi, Proverbi kapitlu 18 għandeku, tgħidlek l-isem tal-mulej huwa bħal torri qawwi. Il-bnidem ġust jiġri fih u jisib il-protezzjoni tiegħu. Għax int għandek il-mulej ken tiegħek. Għamilt l-oli la mara tiegħi. Għal dawk li jintkom ma t-żewġu tgħid li ma tantx għandi amara pastor fil-flet. Għandek l-amara talla. Halleluja, ħadd imbullalek flet żgur. Amen. Ebda deni ma jiġrilek. Kemm nakkomodaw, kemm ħanejdlek. Listen, ħankellem bimħabba il-daw kollha li huma leaders spirituali, jekk hux apostlu, profeta, pastor, evangelist u xinu jew assis jew saċerdot jew sor jew l-isqof jew il-papa. Out of love. Never accommodate a tragedy and change your theology. Don't change your theology because you want to accommodate a tragedy. No. Minix ħana komoda
jew ħanbiddel it-teoloġija tal-kelma tal-Alla. Ingiddab lil Alla. Għax jien ġratli, għax jien ħassejt, għax jien għaddejt. Alla żbalja ġifieri? Alla gideb ġifieri? Ma tantx jieħdu pjaċir ċertu nies, naf ta' ċertu kampijiet jiddejqu ngħidulhom. ċekkja inti fejn ħallejt bib miftuħ. Jista' mhux bil-forza ngħidlek li huwa adulteru jew għax dajt jew għax sraqt. Jista' jkun għax kont taż-żien u inti ma qomt fuq tiegħek u qbaddik ix-xabla tal-ispirtu li Alla tak parti mill-armatura tal-Alla u għalaq tħalqek u minflok qatt iġġieled spiritwali, il-ġlieda li għandek id-dritt tiġġliedha u tirbaħa, inti qatt takkomoda. Iva, hemm nies li għandhom problema ta' dnub u ovvjament jekk tgħix fid-dnub m'għandekx il-garanzija tal-protezzjoni li. Sewwa, u ħafna mid-dnub ta' ħafna nies taf jissejjaħ Kristjaneżmu taħt kappa ta' umiltà falsa fejn wara hemm arroganza u gburija u ribellioni. Imma fl-esperjenza tiegħi ta' 30 sena ta' Kristjaneżmu, nobody is wrong. Everybody is right. Allura, diffiċli biex tkellem il-ġaħat u tipprova tiftaħilhom għajnihom meta qatt ma bniedem jista' jkun kapaċi, ma m'intix kapaċi tkun li tgħidlu mulej. Jiena nemmen u konvint li int ma tikdibx, full stop. U dik jassulu tal-verità? Mela urini mulej fejn immissjajta jien. Mina meta ġil immissjajta, l-ewwel qatt ma waħħal falla, qatt. Aqqas jekk ta' d-dinja tinqalab ta' fuq qatt ma waħħal falla. I'm sorry, no way. Allura jiena rrid numilja luħi ngħidlu mulej, x'mamilx sew, fejn żbaljajt, fejn missjajt. Allimni minna di. Sewwa, mhux inwaħħal falla, jon kella, imma hi aħna qegħdin f'dan il-ġisem ta' skużi tiegħi, jiena f'dal ġisem jgħid mhux dak il-ġisem. U dal-ġisem huwa tal-Alla. L-Iskrittura tgħidlek ma tafux li ġisimkom huwa mixtri bid-dem ta' Kristu u ġisimkom huwa tempju tal-Alla. Ħanejdilkom aħwa, jekk tgħix b'revelazzjoni ta' Dio di għandi seminar kieku nagħmel fuqha mhux messaġġ ta' nqas minn sija. Il-tempju tat-Testament il-Qadim kien tlieta. Inti t-tempju tat-Testament il-Qadim. Alla jgħix fil-post l-aktar qaddis. Għandek il-post qaddis u għandek il-bitħa. Kollha kemm huma kienu tal-Alla. Kollha kienu supposti jiġu konsagrati għal Alla. Issa tgħix dik ir-rivelazzjoni. Sewwa? Trid tgħix li Kristu mhux biss jammar f'qalbi, imma jemmen anka jammar fl-imsaren. Jammar f'imnieħri, jammar f'udnejja. Għaskont l-Iskrittura tgħidlek l-istess spiritu li qajjem il-Kristu Ġesu mill-imwiet jammar f'dan il-ġisem. U l-Iskrittura tgħidlek and it's rejuvenating and it's quickening not my spirit, my body. Romans 8:11. Do you know that the Holy Spirit does not quicken your spirit, it quickens your body? Then my spirit is also that the Holy Spirit is also should be, by Bible authority, should be also affecting my cell, my flesh, my organs, my blood vessels. But that's another level of revelation. Silent night. Holy night, all is calm. Lima pasta, io għati kantale, għajli, me. Pastors, l-knejja stakom għadu kantawlu, mux inkella ħajjejru. Alleluja. Ebda deni ma jġrilek, ebda ħsara ma tersaq lej darek.
għax l-anġli tiegħu u jibatli u jħarsuni fit-triqati kollha fuq idejhom jerfawni li ma naħbaċ ma xi ġebla riġlejja fuq l-iljun u l-ilfat jien nimxi. Ferħ tal-jun u serb jien nirfess. Fi ktib tara Luqa kapitlu 10, vers 17, Ġesu jgħidilhom araw jiena tajtkom qawwa u awtorità, dominju, biex intom tirfsu, biex tikkalpestaw, to dominate fuq il-skorpjuni u fuq is-strib. L-iljun minnu, apparti Kristu. Hemm wieħed ieħor jismu Skar. Tiftakruh Lion King? We don't dominate the king, we dominate with the king over the one who has the scar. Taf l-iskrittura tgħidlek fuq rasu għandu skar, il-demonju. Mela. Ma tafx iskrittura tgħidlek li ma nafx eżattament fl-ma vers fil-Bibja fejn tgħidlek ix-xitan ġi misħuq fuq rasu. Għandek Ġenesi kapitlu 3. U għandek ma nafx fejn iktar, fejn u Revelations, that there was a scar. Darba d-demonju delli. Din kienet qabel ma kelli tfal. Fil-2000 and jina żewġ fil-2006 mor Ċipru fil-2007 għannaħu, l-ewwel darba. Fil-2007 kon l-ewwel darba Ċipru. U konna reqdin fil-kamra tas-sodda u l-għada sejjer Ċipru. U xi satej u tlieta ta' filgħodu inqum u nħoss preżenza diabolika fil-kamra. U jiena qiegħed minn dutek fis-sodda u qudiemi hemm ħtej saqajja buli għatwil xi 7 piedi. Nara figura sewda, rasa għal-ponta, wiċċa il-features ma stax narhom ċari, ma fuq rasu kellu farred kbir. U għalli xi ħaġa li vera nirringrazzja Alla li bagħdu biex inkoraġġini. Għalli ma nistax immissek minħabba d-dilka apostolika li fuq ħajtek. U qatt ma jista' jmissek. Għax id-dilka apostolika m'hemm bżonn kun għax inti topera bħala apostlu, id-dilka apostolika għax inti l-apostlu l-kbir huwa r-raj tiegħek li huwa jipproteġik. Halleluja. Dik hija waħda oħra. Ir-raj waħda mill-affarijiet li jagħmel maġġuri apparti li jitmannaċ huwa li jipproteġi n-naċ. Halleluja. Fuq l-iljun u fuq il-lifati tindimxi. Ferħ tal-jun u serb interfess. La tħabbeb miegħi jgħid il-mulej. Jinneħlsu. Mhux mejbida forsi jew jekk huwa qed iħossu tajjeb illum. U la għaraft ismi, mela lajn għaraft isem il-mulej u jħarisni. Jien insejjaħlek mulej u inti tweġibni. Inti tkun miegħi fid-dwejjaq tiegħi u teħlisni u terfali ġieħi. B'amor twil timlini. Kemm hawn min kemm il-darba l-għadu jgħidlek ħanoqtlok. Ħanoqtlok. Ma jistax joqtlok. Għax il-qawwa ta' Kristu fuq ħajtek neħħilu kull xejn u kull jett l-għadu li kellu fuq ħajtek. Inti qatt ma tmut. Taf li Kristjan qatt ma jmut? Naf li xi ħadd ħajqbad dan il-frażi, jagħmel paprata biha u la intom tħobbu l-gideb, komplu irċievu l-ispirtu ta' gideb. Il-Kristjan fit-Testament Ġdid imkien ma jgħidlek jmut. Kull ma jkun hemm transfer biss. Tispiċċa l-pjan ta' ħajtek, twettaq il-pjan ta' ħajtek u Alla jgħidlek come home son. Come home. U tħalli ħwejġek warajk. That's it. Il-mewt inti l-Bibja tgħidlek Ġwanni 5:25
تقولك أنت عديت من الحية من الموت الحية. أنت ما عندكش أكتر الموت تدومنا فوق حياتك. وياك تخب اللالا فيرا وتتخبى بميو، الله مش هيخليك تطلع من دين الدنيا قبل ما توتق البيان اللي الله فوق عنده فوق حياتك. عاش بحياتك وبيك الله يريد يعمل شو قدام البرنشيبات والدنيا سبيريتوالي باش يوريهم كم الله هو كبير حلال عازل لك باش انت تجيب جلوريا فوق دين الارض. ومتى تلست يخدك الله يقول لك come home. That's it. وتتشتى شيء مش جاي من الله، شيء بامور طويل المولاي يمليني ويوريني السلفاتيوني تيو. السلفاتيوني تيو يسمى جسو. خلنا لكم 3 سكتوري 4 لينا نكليميا فوق حياتي كل يوم. نكليميا فوق ذاك الجورناتا اللي جرادك الديسغراتسيا نرينغراسيا الله اللي ما صارتش مع وليدي كنا نتكلموا كنت نايدوهم دولة سكتوري مروا في الكتاب تاع إزايا 54 تفوها سبوز بلامين 54 فيرس 17. خليني لكم ما هو لي شي حاجة كونتينوامنت كورنتي في الكريستيانيزمو. عليك انت تعيش حياة مغفرة. عليك انت لا دو يبروفا يوز الاوفنس باش تعاليها ومن بعد يقول لك لين فوق حياتك. عليك اغفر من الاول. ويكينا وانت نعيشوا بريفيلاسيوني اللي هنا ميت عليا نفسي وخايف في كريستو قد ما تستطيع يفندوت عشان الميت ما يجي يفندوت. امين. فيرس 17 ابدا عرمه كل خطيت ابدا ما لابدا واحده فستو ما مش اتسيرسيوني لابدا واحده لابدا عرمه معموله كونترا تياك ما ترنشي وكل السن اللي حقها كونترا تياك انت يو هنا نخرج بخاطي نبريفيريها بالانجليزي no weapon that is formed against you will prosper. ملا حيكون ام ارمي اللي حيلاقوا حيبروفي فورما كونترا تياك ما مش بالفورس يرنشوا انسي الله تيايلك اللي مش خير نشو. إذا كنت تأمن أكثر شتيت جولية إذا كنت تأمن أكثر شتيت جزابيل ملتيت شيء كريستو الله دايما يفتش الشخص اللي قبل ميهم ما سووا لادو أنك لادو تفرض ما يستعمل شيء في غايتك من البرمستية كن شيء زيرو. actually هني لكم شي حاجة ساتشرتو بونت anche contro dawk li għadhom mhumiex Kristjani li għadhom ma jistax jagħmel li jrid. Jagħtuh il-permess huma. Issa jekk ma jagħtux ħajthom lill-Kristu għandu claim fuq ħajthom u joħodhom l-infern. Imma iktar u iktar illum l-għadu ma jista' jagħmellek xejn lilek Kristjan. Xejn zero. Nadda. Jista' forsi jidendilek it-sunnarija. U inti tabda dejt, ma xbiza. U inti il-moment dejt, ix biza. Il-moment li dejt, ix biza. Pastor itlob għalija. Le. Ma ġbajċ najdlek xi trid tagħmel għandek Bibbja sħiħa minn Ġenesis tal-Apokalissi. X'għamlu l-poplu ta' Iżrael? Ix biża! Golija, taf x'qal? Alla x'qal? Dak li tiffokka fuqu jiżviluppa f'ħajtek. Remember that principle. What you focus upon
is what will develop in your life, not mine, in yours. Għax għalt li jekk it-sija, u għax għalt li jekk in-nanna, għallek Alla tal-eżerċti. Tħallix li l-għadu ikollu l-axħar kelma fuq ħajtek, fuq żwieġek, fuq uliedek, fuq il-biznis tijak, fuq is-sejħa li hemm Alla fuq ħajtek, għax lebda arma msawro kontra tijak mija ser tirnexxi, għax inti stess tqum u tikkundanna kull kelma li ġiet mistqarra kontra tijak. Halleluja! Shout halleluja! Amen. Dini għax-xorti tal-qaddija tal-mulej, dan huwa l-wirt ġifieri. This is the heritage. The inheritance of the servants of the Lord. Min għandi jieħdu raġun oraklu tal-mulej. Bl-Ingliż, this is my vindication. Mela waħda, apparti għandkom salm sħiħ. Għandkom salmi oħrajn ta' salmi 23, 27. Imbosta vedit oħrajn. Amen. Amen. Salm 119. Marru fi ktib ta' Luqa, kapitlu 10. Luqa 10. Anzi, morru Mark l-ewwel, għax jiġi naqra qabel. Mark 16, l-aħħar kapitlu. Għad titgħallem xi ħaġa? Mhux titgħallem f'moħħok, x'qed tirċievi u qed isir ħajja u revelazzjoni f'qalbek. Amen. Grazzi Ġesu. Grazzi Ġesu. Vers 16. Huma mbagħad marru jipritmela sena ftit. Vers 16. 15. Ġesu qallhom morru fid-dinja kollha, x'għandu l-Vanġelju lil ħolqien kollu. Min jemmen u jitammet, isalva. Isalva mill-infern. Protett mill-infern millum il-ġurnata. Huwa salvat issa. Iżda min ma jemmenx ikun ikkundannat. U dawn huma s-sinjali li jsieħbu lil dawk li jemmnu. Fismi kaċċixjaten. Jitkellmu bil-sna ġodda. Jaqbdu s-srib bidejhom u jekk jixorbu xi xorb li jġib il-mewt, ma joqtolhomx, ma jagħmilhom stonku id-dardir, ma għalfejn m'għandhomx għalfejn jirremettu, għalkemm li tirremetti, skużani, hija xi ħaġa tajba x'qed neħħi dak li hemm ħażin, imma ma jagħmillekx ħsara. Għalhekk meta inti tmur ġewwa restorant, bil-fidi tagħmilx talba pal-pappagall, Kristjani, għodu attenti, għax qabel konna nagħmlu pappagall mod, u issa nagħmlu pappagall ieħor. Okay, bless this food, Lord. Okay, thank you. No. Meta jiena nitlob fuq l-ikel, I'm aware li dan l-ikel issa tiġi trasformat. Qed imbierku, qed inqazzu, u bl-Ingliż inħobb ngħid, Lord, remove sickness and disease from our midst, and I call this food blessed and sanctified and healthy to my body. I call it, I declare it. With revelation. Amen? Għalix, għax jiena nikol x'nikol, jew ma jistax għamil l-edeni, għandu weda. Jgħati dejjem fuq il-morda u dawn ifiqu. Amen? Mela, Mark, issa Luqa. 10. U għal xaħġa li Pietru vera żbalja miskin, għax kien entuzjast u tajjeb li tkun entuzjast. Ma xikultant qabel naqra bħal speċi mhux il-limitu le, bħal speċi ġera daqsxejn għaġġel. Imma Pietru ħanejlek, mhux tab xejn Ġesu għażlu biex wieħed ikun mill-mexxejja tal-bidu tal-Knisja, ma kienx il-Papa, alright, imma kien wieħed mill-mexxejja. Imma għaliex, għax nemmen li Pietru kellu revelazzjoni li ħafna mill-apostli ma kellhomx. Sa frattant, l-apostli raw il-mewġ u raw id-dajsa tere u bdew jaraw il-rat u s-sajetti. U Pietru raġa differenti. Amen. Pietru dak li ra u sema kien fuq dak li beda jara. Għalek, bulej għallu imbirek int, smun bin ġona,
Għax dak li għadak kifet, mhix ġej minnek, dik hija revelazzjoni li tagħlilek il-Missier. Pietru kellu ċertu revelazzjonijiet li infatti fl-Atti tal-Apostoli tgħidlek tant mexa b'qawwa li da id-del tiegħu kien ifejjaq il-morda. Wow. I want more. Do you want more? Amen. And no matter how more you want, there's always more God wants for you. Hallelujah. Amen. Luqa 10, vers 17, ismaw għadi. Di kull jum niddikjara fuq ħajti. 72 reġaw l-ura ferħanin jgħidu. Mulej ix-xjaten kollha joqogħdu wkoll joqogħdu għalina. Minħabba f'ismek. Minħabba f'isem Ġesu. U qalulhom iva jien kont nara x-xitan jaqa' bħal berqa mis-sema. Araw jien tajt lilek Gordon John Manxe. Is-seta li tirfes fuq is-srib kollha, fuq l-iskorpjuni kollha u li teleb il-qawwa kollha ta' mhux nofsa jew il-biċċa l-kbira. Li teleb il-qawwa kollha tal-għadu u ebda ħsara ma jagħmellek. Kemm hawn Kristjani nibża jiena aħjar ma noqgħodx nitlob kontra ta' ħalli ma għax inkella nibża li jagħmilli xi ħaġa. Aħna fil-Knisja tagħna aħna ma nkeċċux xjatan għax inkella ikonna battalja spiritwali għax inkella jiġu jkisser dak. I'm sure the devil loves your church. Ħanilkom xi ħaġa. Xut minnkom għandkom il-vizzi tuqgħodu tgħidu għax I am under attack. Stop saying that in Jesus' name. Why do you say you're under when the Bible says you're over? Stop saying, I'm under attack, Pastor. Who put you under? As far as I know, Jesus put us over. Hallelujah. But so stop saying, I'm under attack. You're not under. You're being dummy, not under. And Jesus, so what? You're being attacked. Even America is being attacked, but it's still raining. Anka Israel is being attacked, but it's still raining. And you are more than America, and you're more than Israel put together, because all the power of God is invested in you. In Jesus' name. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Xud minnkom intom xabċab, xbux tistennew la jkollkom il-pensjoni għaw biex il-ċabċab. Malej, dajda lebda ħsara ma jagħmilli. Inkaċ ix-xjaten u d-demoni u nirfes fuqhom u nikkalpestom u lebda qawwa tal-għadu ma tista' tmisli ħajti f'isem Ġesu ta' Nazaret. Halleluja! Glorja lilek Abba Messi. Morru l-ewwel Ġwanni kapitlu 5. I love the scripture. Din hija dawn huma skritturi li nikklejm jom kull jum. Għax kitibhom għalija, ma nafx kitibhom x'għalik, imma għalija kitibhom. Halleluja. L-ewwel Ġwanni kapitlu 5. Gloria, gloria, gloria. L-ewwel Ġwanni kapitlu 5 vers 18 isimgħu u ħanitolbu. Halleluja. Din, meta taqra l-kelma, għamila għalik personali, speċjalment fejn hemm il-wedit fi Kristu. Fejn hemm il-wedit, dawk huma għalik. Irringrazzja l-Alla li għandek min jitlob għalik, imma dawk lejn jom għalik. Tgħix fid-dnub, fl-ebda tip ta' dnub. Jekk tisbalja huma l-ewwel, that's it. Hallelujah. In Jesus' name. L-ewwel Ġwanni kapitlu 5 vers 18 jisimgħuha. Aħna nafu li kull min mwieled minn Alla ma jidnibx. Di naf li ġiel il-xuħud ma jifmux qed jgħid. Number 1 jekk inti mwieled minn Alla l-ispirtu tiegħek ma jidnibx. Dik waħda minnu.
Għax meta Kristjan jidneb mhux fl-ispirtu jidneb fil-ġisem. Dik number one. L-ispirtu tiegħek ma jidnibx u ma jistax jidneb infatti għax l-ispirtu tiegħek huwa ħaġa waħda ma ta' Kristu. Kristu ma jidnibx. L-ewwel Korintin kapitlu 6 vers 17 jgħidlek kull minnu maqut ma' Kristu huwa ħaġa waħda ma' jew. Mela l-ispirtu tiegħek meta Kristjan jidneb, u mhux l-ispirtu tiegħek jidneb fil-ġisem. Għalhekk tista' tindem. One. Number two, il-Kristjan vera ma jgħix fid-nub. Number three, il-Kristjan vera ma jistax ikun iddominat mid-dnub. Għattifmu, għandek jekk għandkom turrun skritturi, jekk inti tgħix fi Kristu, tgħix fi Spiritu, inti ma taqax għalkemm tista' jkollok tentazzjoni, imma ma taqax u jekk taqa' terġa' tqum mal-ewwel. Għax inti għandek l-Ispiritu tal-Alla li huwa Alla li jista' isma' jiena ġo fija u ġo fik Alla jista' kollox hija Marta. Mhux xi second hand God. Jew xi lower version. X'ma jitwerwirx id-demonju ma jwerżax. Mhux bil-fors meta jara lilek mhux li qed jara da. Qed jara l-jum kbir nar. Hallelujah. Man, I'm glad I came to church today. Amen. Isma, aħna nafu li kull minnhom wilet minn Alla, ġifieri tkun imwieled minn ġdid. Ma jidnibx, la jien ma nidnibx. Tidnejdlek meta nidneb? Tidnejdilkom ma tgħidu l-ħadd. Meta eżattament inkun irrid. Għax illum l-Ispirtu tal-Alla fil-kontroll, mhux il-ġisem ikkontrolla. Amen. Ġieli kolli jabdi nidneb iva, imma llum bil-grazzja tal-Alla, Alla tan il-qawwa ngħid le. Mhux worth it. Għax imur l-infern? Le, mhux għax jekk tagħmel xi dnub xi ċuċċata mhux ħadmu l-infern. Imma għalfejn nagħti wisa id-demonju f'ħajti biex ixellif li dik il-wholeness li inti tgħix fija. U jekk tiżbalja jinnaf qabżitlek jew whatever ġara ħaġa li ma kontx tistennija, Alla jifhem inti m'intix perfett, indem naqsek u jerġa' back to square one. Back to the one. Aħna nafu li kull minnhom wieħed minn Alla ma jidnibx, ma jgħix fid-dnub u mhuwiex iddominat mid-dnub. Dawn huma affarijiet li niddikjarhom kull jumien. I am born of God, I do not sin, I don't live in sin, and I'm not dominated by sin. That's my reality. And it should be yours too. Għax li bnissal minn Alla, Ġesu Kristu nifsu, li jħarisni mid-dnub u l-ħażin ma jmissnix bideh. Id-demonju letteralment jaf li m'għandux dritt imissi l-Kristjan, in-nies tal-Alla, m'għandux dritt. Ma peress li jisib ħafna ċebit tikka well-meaning li l-Kristu għadhom qed ibennuh, il-Bibja ma jafuwiex u ma jaqrawiex, ma jagħtux każ li Alla jibgħet il-qaddejja tiegħu biex jarma lil poplu tiegħu. Sewwa, ipaxxu lil għadu. U jekk inti tpaxxi lil għadu btibda taqbel miegħu, mbagħad għandu kull dritt. Umhom l-ifqa. Aħna nafu vers 17 li aħna ġej minn Alla. U l-dinja kollha qiegħda taħt idejn il-ħażin. Imma jiena m'iniex tad-dinja. Jiena fid-dinja, ma m'iniex id-dinja. L-Iskrittura jgħid, Ġesu jgħid f'Mark, Luqa, fejn kemm il-darba jgħid dal-klib bħal dajja kara. Għal bniedem dawn l-affarijiet huma impossibbli. Imma l-miljem mhux impossibbli. Fid-dinja hawn żewġ tipi ta' bnedmin. Il-bniedem tal-Alla u l-bniedem naturali. Il-bniedem skont l-ewwel Adam u l-bniedem skont it-tieni Adam. Il-bniedem skont l-ewwel Adam jiddominaħ id-dnub, il-mart, il-biża u d-demonju. Il-bniedem skont it-tieni Adam jiddomina fuq id-dnub, fuq il-mart, fuq il-biża u fuq id-demonju. Liema bniedem int. Jekk inti bniedem skont it-tieni Adam imwieled minn ġdid fi Kristu Ġesu, inti mseħħ biex tiddomina. Mur erġa' isma' l-messaġġ tal-ħadd fi Kristu Ġesu. Kulħadd jitlob miegħi issa stess. Għidu di talba warajja, jgħidlu Missi Qaddis, permezz tal-Ispiritu Santu, ejni ngħix
b'revelazzjoni ta' min jien fi Kristu, xwirt għandi fi Kristu, x'qawwa għandi fi Kristu, ejni ngħix b'revelazzjoni li akbaru dak li hemm jammar fija minn dak li hemm fid-dinja. Li l-istess spiritu li qajjem il-Ġesu mill-imwiet jammar fija u jirreġuvena u jagħti ħajja minn ġdid, mhux biss li l-ispiritu tiegħi imma inkluż dan il-ġisem. Dan il-ġisem niddedikah lill-Alla fi Kristu Ġesu. Illum jiena nimxi fil-qawwa, awtorità u dominju li Alla tani b'xejn imħallas bi prezzoli tad-dem tal-ħaruf Ġesu ta' Nazaret. Ġesu, grazzi li permezz tiegħek u permezz jien miegħek niddomina fuq id-dnub, niddomina fuq ix-xitan u niddomina fuq kull skema tal-għadu. Illum bil-qawwa tal-Ispiritu Santu u bil-qawwa tal-kelma tiegħek inkisser u nġarraf u nġib fix-xejn kull kelma li l-għadu fesfis li fuq id-nejja. Kull forma ta' xbija u immaġna li jiena rajt jew ġiet quddiem għajnejja li prova tpoġġini fil-biża' u fid-dubju. Kull kelma li ġiet mistqarra fuq ħajti mill-għadu. Kull altar li qam kontra tiegħi biex iweġġani u kontra tiegħi biex iġarrafni, niddikjarah issa stess maħruq bin-nar qaddis talla u nġarfu nkissru bid-dem ta' Kristu u l-isem glorjus ta' Ġesu Kristu. L-ebda arma msawra kontra tiegħi miser tirnexxi, il-pjan Alla jien ħanwettqu għal ħajti kollha. Ħajja twila inti tbarikni u tħallini nara is-salvazzjoni tiegħek mulej. Il-ħajja tiegħi mulej mhijiex iddeterminata la mill-bniedem u laqqas iktar u iktar mill-għadu. Ħajti hija fidejk mulej u bħalma tgħid int ħadd ma jista' jisraqni joħodni minn idejn Alla li jista' kollox. Jien protett b'mod assolut fl-ispirtu, fir-ruħ u fil-ġisem. Id-dem ta' Kristu jiksini. Ħalleluja, l-anġi tal-mulej jassu madwari. U grazzi mulej l-lum jien nopera fi protezzjoni assoluta għal glorja tiegħek missier. U l-lum niddikjara b'awtorità fil-Ġesu li kull skema li l-għadu jibat kontra tiegħi nibata lura u tinħaraq bin-nar Alla issa stess f'isem Ġesu Kristu ta' Nazaret. Dan huwa l-wir tiegħi bħal iben Alla l-ħaj. Dan hija l-weda tiegħek mulej lilek kull glorja u tifħir f'isem Ġesu Kristu. Amen, amen, amen. Halleluja! Gloria lilek mulej. Halleluja. Morru fil-barka, fil-protezzjoni, fil-kukun tal-mulej. Għax l-ebda arma msawra tal-għadu kontra ta'kom, kontra ħsibijietkom, kontra familkom, kontra ġisimkom, ma tistaqat tirnexxi. Intom li tamru fil-ken tal-oli u li tamru fil-delta dak li jista' kollox. Hallelujah. Paċi ma'kom. God bless you. Hallelujah. Jesus. God bless you, YouTube and Facebook. Hallelujah.